Fid-dawl ta' rapporti li f'ċertu spiżeriji il-morning after pill ma tinstabx, speċjalment wara rapporti ta' mara li l-ħadd ikollha tinżel Malta għaliex fi spiżerija Awċin ma ssibx il-morning after pill, anqal diskussjoni. Dwar dan anke tkellmet is-Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza Rożien Kutajjar. L-erba' filgħaxija fil-ħin tal-aġġornament parlamentari kien imiss li jitkellem id-Deputat Nazzjonalista Edwin Vassallo meqjus bħala deputat konservattiv. Vassallo appenġa l-morning after pill bħala waħda abortiva, anki jekk l-Awtorità Maltija għall-Mediċini mmexxija mill-Professur Anthony Saracino Nglot kienet sostniet li din il-pillola hija kontraċettiv u mhix abortiva. Aktar minn hekk l-abort f'pajjiżna huwa legali u allura l-morning after pill kieku hija meqjusa mill-Awtorità tal-Mediċini bħala waħda abortiva ma tistax tinbieħ b'mod legali fis-suq. Li sabiex ikunu jistgħu jissodisfaw it-talba tas-suq tal-kummerċ ħalli jkunu jistgħu jbiegħu il-mediċina li huma għandhom bżonn ibiegħu u jserħu moħħ in-nies li jużaw dik il-mediċina li mhumiex jagħmlu jew jistgħu jagħmlu il-qerda tal-ħajja, allura bidlu id-definizzjoni. Edwin Vassallo nfexxi attakka wkoll is-Segretarju Parlamentari Kutajjar u talab biex l-ispiżjara jimxu mal-kuxjenza tagħhom flok jagħtu s-servizz mitlub. Inkella hija vroma li ngħidu li għandna Segretarju Parlamentari għall-Ugwaljanza taqbel biss ma' min jaqbel magħha u tipprova timponi fuq min ma jaqbilx magħha li huma l-ispiżjara jew numru ta' spiżjara u li tipprova tara kif toħdilhom id-dritt milli jsegwu dawn l-ispiżjara il-kuxjenza tagħhom. Edwin Vassallo ddefenda wkoll l-ispiżjara li qed iċaħħdu nisa milli jagħmlu użu mill-morning after pill li f'pajjiżna mhix illegali. Id-dritt tal-kuxjenza li skont il-kuxjenza huma fid-dritt u fid-dover etiku li jekk ikun hemm xi ħaġa li tmur kontra l-kuxjenza tagħhom huma m'għandhomx ibijawha.